In-numru ta' konvenju kontratti għal beħta propieta li saru s-sena li għaddit u ma' ta' kemkienu kienu ġenerati flus fis-suq tal-propieta. Tarif li kisebu għan juri li s-sena li għaddit saru 15.557 kontrat. Zjida sinifikanti meta' wieħed jis li fl-2012 saru 11.795 kontrat kien hemm żieda qawwija aw wkoll fin-numru ta' konvenji. Fil-waqt li fl-2012 saru 7853 konvenju, din is-sena saru 13668 konvenju. Dan wassal biex kien tħul ta' 57 miljun ewro mit-taxxa ta' tħul. L-istatistika kol la' l-aġenti fis-suq tal-proprjetà. Douglas Salt, direttur ta' Aġenzija tal beħ tal propjetà f'pajjiżna, ikkonferma dan ma' One News. Sena l-oħra kienet sena straordinarja, memx du, l aġenzija kollha reġistraw ta' sostanzjali fil-beħ tal It Spread across the board, ġifieri sija għal first time bajet kif ukoll hemm domanda għal bajtulet, ġiri nistri jishtru biex jikru. iż <austenian> fit mill-bol kienet irreġistrata minkejja l first time buyers mhux ħalsu it-taxxa. Kien hemm 5965 kontrat li kienu eżenti biex 8089 persuna gawdew minn din l-iskema. Iżda ma kien iġbiss il-miżura tal-first time buyers li ħallit l-effetti tagħha fis-settur. Douglas Sultan nifsu semma skemi oħra li se jkun hemm fix li ġejjin. Yes, yes, ħafna. Anke s-sena għaddejna naraw ukoll bida fid domanda għal all al, al, al kien inħabba skema ġdida fejn jaħas eh, nofs bolla biex jistrom jekk huma l-Urban Conservation Area. is success fis-settur tal-proprjetà huwa konfermat ukoll miżida ta' impjiegi fis-settur.